Jienu Stellina mill-FCM Travel semmuru l-AAA se nagħtu sorpriża kbira lil Koni Tonna, persuna li ddedikat ħafna ħin għall-annimali abbandonati b'mod volontarju. Hija volontira li għadisa snin tejna kemm fi charity shop, tejna hawnhekk u jew kol committee member, ġifieri taħdem ta' veru. Ejja ħmur nsibu dil-persuna. Bonġu, Koni! Bonġu, naqra. Ejja, Ejja fin-nofsana, ejja fin-nofsana. Ejja fin-nofs. Dur. Kif inti? Dan nixtieq nistiednek biex tiġi tqatta' 4 tiem magħna f'Jannar ġewwa Livigno fix-xitwa. Inti titħajjar. Ija. Meta se nkun qegħdin hemmhekk għaliex naqra se nagħmlu. Għax inqas kien, tista' tipprova wkoll. Jekk le tista' titla' fuq il-muntanja, tista' tmur bil-jet bike, hemm duty free shopping. L-ikel tagħhom verament tajjeb, hemm postijiet anki fil-viċinanza, insomma 4 tiem biex inti tistrieħ minn hawnhekk. Mela jien se nsaqsik mistoqsija sempliċi. Fix-xitwa Livigno, x'ikun hemm l-iktar? Snow jew inkella kull imkien aħdar? Snow. Mela lesti ruħek, ippakka dik il-bagalja għax f'Jannar li ġej, inti għal-mana ġewwa Livigno, grazzi wkoll għal Xarabank.